nin ġabru in sara blagbar ferħu heċa amoru imoru sabetehen emmi ben Allah farna rawhim wilet nin ishtetu fl-ard bil-ima nin ishtetu fl-ard bil-ima nin ishtetu fl-ard bil-ima naduraw. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Joseph Xwiereb. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nittolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inta għamiltna ħolqien ġdejt permezz ta' ibnek il-waħdini. Atina il-grazzja li naslu għal glorja tiegħu li tinsab miegħek u n-natura tagħna l-bnedmin b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu, Eżis, dini il-fiduċja sħiħa li għandna fl-iben Alla, li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu u jismana, u la darba nafu li ju jismana f'dak li nitolbu, mela nafu wkoll li kull ma tlabnieh jinsab diġà għandna. Jekk wieħed jara li l-ħoħ jaqaf xi dnub li ma jwassalx għal mewt, wieħed għandu jitlob u Alla jagħtih il-ħajja. Dan qiegħed ngħidu għal min jagħmel dnub li ma jwassalx għal mewt. Għax hemm dnubiet li jwasslu għal mewt, imma jien mhux għal dawn qiegħed ngħid li wieħed għandu jitlob. Kull inġustizzja hija dnub, imma mhux kull dnub iwassal għal mewt. Aħna nafu li kull min hu imwieled minn Alla ma jidnibx, imma li mnissel minn Alla iħarsu mid-dnub u l-ħażin ma jmissux bidejh. Nafu li aħna ġejjin minn Alla u li d-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Imma nafu wkoll li l-iben Alla ġie u tagħna d-den biex narfu il-Alla il-veru. U aħna ninsabu f'Alla il-veru, f'Ibnu Ġesu Kristu, danu Alla il-veru u l-ħajja ta' dejjem. U liedi ħarsu rwieħkom mill-idoli. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. Għannu l-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħallik tiegħu u jitennew Sion bis-sultan tagħhom. Il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. U faħru bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu u jsebbaħ il-fqajrin bir-rebħa. Il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom, dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha.
il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fart u delli l-mewt idda dawl għalihom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie mad-dixxiepli tiegħu fl-art tal-logħdija u baqa' hemm magħhom jammet. Ġwanni wkoll kien qiegħed jammet fejjun qrib Salim għax f'dik in-naħa kien hemm ħafna ilma u n-nies kienet tiġi biex titammet. Sa issa lil Ġwanni kienu għadhom ma tifgħux fil-ħabs. Ġara mela li d-dixxiepli ta' Ġwanni twelmnu ma' wieħed ludi fuq ir-rit tal-purifikazzjoni u ġew għand Ġwanni jgħidulu: Rabbi, kien hemm raġel miegħek in-naħa l-oħra tal-Ġordan, dak li inti xedt għalih. Issa ara hu qiegħed jammet u kulħadd sejjer għandu. Ġwanni weġibhom: ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. Intom stess tistgħu tixhdu li jiena għedtilkom li jien minniex il-Messija, imma biss li jiena kont mibgħut qablu. Dak li għandu l-arusa huwa l-arus, imma l-ħabib tal-arus li jkun ħdejħu jisimgħu jifraħ ħafna meta jisma' leħen l-arus. U dan hu il-ferħ li bih qalbi jimtliet. Jeħtieġ li jikberu u niċċekken jien. Il-kelma tal-mulej. Kemm huma sbieħ, jew aħjar kemm sabiħa din ix-xhieda ta' Ġwanni l-Battista dwar Ġesu. Sejjaħ lilu nnifsu bħala il-ħabib tal-arus u jistqar li l-ferħ tiegħu u li jisma' leħnu. Jistqar li hu jixtieq ħaġa waħda, li hu jiċċekken biex jikber il-arus, biex il-arus ikun maħbub, ikun magħruf. Dan huwa Ġwanni. Sa jien ukoll imiss li nagħmel il-parti tiegħi. Jien x'relazzjoni hemm bejni u l-arus il-mulej? Hija relazzjoni ta' imħabba? Jew relazzjoni ta' doveri, relazzjoni ta' biża'? Jew relazzjoni ta' infittxek meta għandi bżonnok? Blimma mod jiena nisma', nilqa', infittex il-kelma tiegħu. Hekk dawn l-atteġġamenti tagħna tal-ħajja ta' kuljum żgħar jagħtuna risposta jekk il-mulej huwiex tassew il-maħbub tiegħi. Jekk jien narfux għax il-mulej jħobbni, ma jekk jien narfux bħala il-maħbub tiegħi. Jew nitolbu biex aħna wkoll bħal Ġwanni inkunu nies li ngħinu oħrajn jiltaqgħu mal-imħabba ta' Alla. Inkunu nies li jinwasslu l-oħrajn mhux għandna imma għand il-mulej Ġesu. Inkunu nies li bix-xhieda ta' mħabba vera tagħna nixhdu l-imħabba ħajja ta' Kristu lejn kull bniedem.
Ħuti eżies li bint Alla ġie fid-dinja biex jenna narfu kemm Alla iħobbna. Inroddulu ħajr u waqt li nitolbuh ngħidulu tkun imbierek mulej, tkun imbierek mulej. Nitolbu għal predikaturi u l-katekisti biex fil-waqt li jxandru il-kelma jiftakru li m'għandhomx ikunu ta' tfixkila għal Kristu li jitkellem. Nitolbu għall-umanità li b'tant modi għadha skjava tal-qawwa tax-xitan biex tirbaħ il-ħażen bil-qawwa divina ta' Kristu. Nitolbu għal koppji li qegħdin iħejju ruħhom għas-sagrament ta' żwieġ biex fuq kollox huma jfittxu li jibnu l-imħabba tagħhom fuq il-ferħ tal-għaqda magħhom ma' Kristu. Nitolbu min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Aħna nberkuk mulej għaliex inti tkompli turi l-imħabba tiegħek fuq il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu Missier li tista' kollox imlina bil-ferħ tad-dera ta' ibnek Ġesu biex nitħejjew meta nisimgħu il-leħen tiegħu u nemnu li huwa jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-popol bil-ħlina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, lubna jroddu bil-ferħ jimaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tħassib f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna il-fuq, nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. Bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja tal-eżerġ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarad dil-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tijek, nistannewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għalli xoġbok til-qana għawn qudiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kienu waħda.
Oli ma ferħ ta' sema fedani żmien qaddiż, Ġesu twilet għalina elisna mitniġis, fil-arġewa maxtura ġib miħu l-nafis, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, il-faħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fis-sema deru l-anġli biex lilu jagħtu ġiem, u ħabbru lill-ġrus kollha fedak il-lejl ferrien, il-paċi l-aktar kbira li il-min tama fih, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, il-faħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fil-għar ir-rajat wajba ġew jaġlu ferħanin, u sabu l-Ġesu ċkejkel fid-dejtan għal-bnedmin, malajr xterdet il-bxara li fostna ġil-bambin, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, il-faħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Nitolbu. Mulej, inti tmexxi lil poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek iqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nejdu tlita Marijiet. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija, Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet qalbi miegħi jitla'
Abba. O Ġesu ħelwa tarbija